Il-Ministru Clayton Bartolo konferma ma' Net News li għadu maħal ebda azzjoni u għet jistenna l-informazzjoni dwar l-aħħar storja li ġiet żvelata mit-Times dan brabta uffiċjali fiħdan l-MTA li nqabdu li bbukjaw numru ta' kmamar fil-lukanda Fenicia fil-Florjana sempliċement biex l-istaff ikun viċin l-attivitajiet tal-miliet li qed isiru fil-viċin. Kif tasal fidejja l-informazzjoni, se nkun qed nieħu deċiżjoni. Għartu kundanna dan kollu? Jiena ma nistaqat naqbel illi jkun hemm infiq sproporzjonat jew inkella kwalunkwe abbuż b'fondi pubbliċi. Dak hija xi ħaġa li jiena ma nċettaħat. Ġifieri kien hemm infiq sproporzjonat. Lejna mhux qed ngħidlek, jiena qed ngħidlek li jekk kien hemmhekk jiena ma naqbel miegħu qatt. U x'deċiżjoni ħadd jieħu biex l-investigazzjonijiet qed isiru? Kif ikun hemm id-deċiżjoni, kulħadd ikun informat. Fl-istorja li kienet żvelata l-ħamis mit-Times of Malta ntqal li l-uffiċjali tal-MTA ibbukjaw numru ta' kmamar fil-lukanda Fenicia biex l-istaff ikun viċin il-villaġġ tal-miliet li hemm fid-daħla tal-belt, spiża ta' eluf ta' euro li kellet titħallas mit-taxxi tal-poplu. Huwa mifhum li l-bookings għal ċertu kmamar tħassru wara l-Times bagħtet domandi lill-Ministru tat-Turiżmu. Fil-kummenti tiegħu ma' Net News, Clayton Bartolo baqa' ma rridx jgħid lanqas jekk hu se tiskatta investigazzjoni fuq dan l-aħħar skandlu tal-Gvern. X'deċiżjoni ħadd jieħu biex l-investigazzjonijiet qed isiru? Kif ikun hemm id-deċiżjoni, kulħadd ikun informat. James Auronellu, Net News.